Lodwa tajba tfal, jiena Charlene u nilqakom għal qari ta' dan il-ktieb li jismu Kurjużata H2O, miktub minn Kim Dimek u Dr. Tanja Muscat. Tfal jekk qed taraw sewwa ħdejja għandi lil Kurjużinu. X'taħsbu fuq Kurjużinu? X'taħsbu minhu dan il-pupazz li għandi ħdejja? Naħseb mill-kulur diġà ndunajtu li huwa alien u dan għaliex qiegħed ħdejna. L-isem tal-ktieb tfal jismu Kurjużata H2O. Dawn iż-żewġ ittri hawnhekk u dawk in-numru qed jgħidulna xi ħaġa. Inti taf Kurjużinu x'qed jgħidulna? Għax Kurjużinu tfal vera huwa alien ġej minn pjaneta oħra u ma jitkellimx il-lingwa tagħna, imma jaf ipinġi ħafna. U fil-fatt, pinġilna xi ħaġa li tispjegalna xi tfisser H2O dawk iż-żewġ ittri. L-H tfisser hydrogen, allura għandna 2 molekuli ta' hydrogen li jingħaqdu ma' molekola waħda tal-ossiġnu. Mela, H2 tfisser li għandna 2 molekoli tal-idroġenu u molekola waħda tal-ossiġnu. Li da xi jfisser allura x'element hu dan? Dan huwa isem tal-element l-ilma. U Kurjużinu għalhekk qiegħed hawnhekk biex ifittex l-ilma. Mela Kurjużinu m'għandekx ilma fejn toqgħod inti fil-pjaneta tiegħek? Le m'għandux tfal. U ġie fid-dinja biex ifittex l-ilma. Ejja naraw daqsxejn il-ħarsetta. Min ġie fid-dinja? U minn fejn? Għaliex? U tgħid x'inhuma dawk il-kodiċi? Min jaf? Tfal tafu x'inhuma kodiċi intom? Il-kodiċi huma għajnuniet li ser ikollna bżonn biex naqraw il-ktieb tagħna. Mela tfal, illum ħajkolna bżonn mera. Din il-mera ser tajna biex naqraw l-għajnuniet il-ħjien li għandna fil-ktieb tagħna. Ir-re Aljenostru jgħix fil-pjaneta il-ħamra Mars. Kif qegħdin taraw tfal hawnhekk għandna il-pjaneta Mars, il-pjaneta Marte li hija ħamranija. Il-pjaneta Mars hija ħamranija, mhux għax sħuna ħafna, imma għaliex għandha ħafna trap aħmar hija miksija b'dak it-trap aħmar. Huwa jrid informazzjoni fuq xi ħaġa li tinsab fid-dinja. Ir-re Aljenostru ma jistax jitlaq mill-pjaneta Mars biex imur fid-dinja. Xi ħadd irid iġiblu l-informazzjoni mid-dinja. Tgħid min se jaqdih? Alien Kurjużinu jitlaq mill-pjaneta Mars u jiġi fid-dinja. Mela għalhekk qiegħed hawnhekk magħna Kurjużinu. Huwa għandu numru ta' ġranet biex isib l-informazzjoni. Mela tfal, Kurjużinu joqgħod mar-re Aljenostru fuq il-pjaneta Marte. U din hawnhekk għandna stampa sabiħa tad-dinja tagħna. Biex tasal mid-dinja tagħna għall-pjaneta Marte u terġa' tiġi lura, tieħu sena sħiħa. Il-vjaġġ idum 6 xhur lem u 6 xhur lura. Kuljum ir-re Aljenostru jikteb ittra lill-alien Kurjużinu. Kuljum
Għaljen kurjużinu jiġbor l-informazzjoni għarre għaljen ostru. Isa hekk hemm inti bravu? U hawnhekk tfal, għandna mappa ta' fejn sejjer għaljen kurjużinu. U jekk insegwu mill-bidu il-passi kollha sa tmiem għandna 6 stampi. Jekk tħarsu lejhom sewwa dawn l-istampi, x'għandhom komuni bejniethom? Ja naraw x'inhuma l-ewwel. Għandna sħab, għandna ċpar, l-ilma ħelu, l-ilma baħar, mielaħ, għandna s-silġ u fl-aħħar nett għandna l-borra. Tajtu x'hemm komuni sissa? Jiena bħalkom naħseb ta' l-ilma. L-ilma huwa l-element komuni bejn dawn is-6 stampi. Fit-2 ta' Novembru għaljen kurjużinu wasal fid-dinja. Għaljen kurjużinu sab l-ewwel ittra. U din l-ittra fija kodiċi. Issa jekk trid tgħin lill-għaljen kurjużinu jaqra l-kodiċi uża l-mera. Mela kif għedtilkom għandna bżonn il-mera tfal biex niddeċifraw dik l-għajnuna li għandna fil-qiegħ tal-paġna tagħna. Taraw hawnhekk għandna forma ta' ittra u għandna kelma bil-kontra. Allura biex naqra tajjeb jiena ser nuża l-mera. U hawnhekk ma nafx jekk intom u x'diġà rajtuha, jiena qed naqra il-kelma sħab. Mela għaljen kurjużinu ser imur fis-sħab. U vera, l-istampa qed tgħidilna mela wasalna fit-3 ta' Novembru u għaljen kurjużinu mar fis-sħab. Fuq is-sħab hemm ħafna kesħa. Tafu l-fejn jkun hemm ħafna kesħa fis-sħab. Hemmhekk qiegħda ħafna iktar il-bogħod mill-atmosfera li jżomm is-sħana lejn il-wiċċ tad-dinja. Allura iktar ma tmur il-bogħod u l-bogħod u l-bogħod fis-sema, iktar ikun hemm kesħa. Is-sħab magħmul minn qtar żgħar tal-ilma. U għaljen kurjużinu sab it-tieni ittra. Ħar narawha flimkien. Jiena serġa' nagħmel il-mera minduda taħt l-ittra u qed naqra il-kelma ċpar. Ħa naraw x'ikun dan iċ-ċpar u għalfejn kurjużinu sejjer fih. L-4 ta' Novembru għaljen kurjużinu mar fiċ-ċpar. Iċ-ċpar qisu bħal sħab fil-baxx u ċpar ikun spiss fuq il-muntanji. Tfal intom ġieli rajtu ċpar, sħab ġieli rajtu żgur għax kemm tolli rasek lejn is-sema u tara ħafna. Imma dan iċ-ċpar, jiena pereżempju ġieli kont qed insuq, kont għaddejja minn xi wied ikun fil-baxx ħafna u jkun hemm iċ-ċpar ma nkunx nista' nara u jkolli bżonn nixel id-dawl ħalli nara aktar ċar. F'postijiet fejn hemm il-muntanji, iċ-ċpar jinġabar ħafna iktar. U ma jkunux jistgħu jaraw min-naħa l-oħra. Issa l-jien kurjużinu sab it-tielet ittra. Ejja ħanaqrawha flimkien. Ilma ħelu. U fejn se jsib l-ilma ħelu? Kurjużinu. Tafu xi partijiet jew postijiet fid-dinja fejn għandna ħafna ilma ħelu? Tinsewx tfal. L-ilma f'dawk is-6 stampi li rajna mhux kollha jinsabu f'Malta, jinsabu f'postijiet differenti fid-dinja tagħna. Fil-5 ta' Novembru għaljen kurjużinu mar ħdejn l-ilma ħelu.
Mela tfal l-ilma ħelu ikun bla melħ, jiġifieri tkun tista' tixorbu. Ix-xmajjar u l-għadajjar ikollhom l-ilma ħelu. Kif qegħdin naraw fl-istampa, hemm nixxija kbira fl-istampa tagħna fejn qed jinżel l-ilma li forsi dab mis-silġ jew niżel mix-xita fil-foresta fuq xi muntanja u nieżel l-ilma ġieri, l-ilma tan-nixxija li huwa ilma ħelu li tkun tista' tixorbu. Issa tfal kurjużinu vera intelligenti ejja naqra ħdejna kurjużinu. U f'Malta sabilna postijiet li wkoll ikollhom l-ilma ħelu. Ma tantx huma postijiet kbar u speċjalment fis-sajf peress li mhumiex kbar jinxfu u ma jibqgħux bl-ilma. Imma sabilna post li fix-xitwa fil-5 ta' Novembru kien għadu ma nixifx għax kienet il-ħarifa. Norwilhom kurjużinu. Kien intelligenti biżżejjed li ftakar fina u ħadilna ritratt tal-post ejja ħanurikom tfal. Ara x'istampa sabiħa sabilna kurjużinu. Ritratt propjament dik hija l-għadira tal-Wej li qiegħda bejn il-Mosta u n-Naxxar. F'din l-għadira tal-Wej teżisti natura li f'Malta mhix possibbli ssiba f'imkien ieħor, qiegħda hemmhekk biss f'dik l-għadira li jgħidulha tal-Wej. Hemm anke xi natura li tmur lura sa qabel id-dinożawri fi żmien. Għalhekk hija importanti ħafna dik l-għadira f'Malta. Proset kurjużinu, sibtilna għadira bl-ilma ħelu. Sfortunatament fis-sajf tinxef peress li mhix kbira ħafna u ma jkollniex biżżejjed xita biex terġa' tintela'. Issa tfal, għaljen kurjużinu sab ir-raba' ittra. Ejja ħanaraw daqsxejn fejn ser imur issa. Naqrawha flimkien? Ilma mielaħ. Fejn taħsbu li ħansibuh l-ilma mielaħ? Naraw daqsxejn. Fis-6 ta' Novembru, għaljen kurjużinu mar ħdejn l-ilma mielaħ. L-ilma baħar ikun ilma mielaħ u l-ilma mielaħ mhux tajjeb għax-xorb, miskien xi ġralu kurjużinu ħatazza ilma mielaħ u selaħ griżmejħ għax l-ilma bil-melħ ma tistax tixorbu. Għaljen kurjużinu sab il-5 ittra. Ejja ħanaraw daqsxejn. Il-5 ittra, il-5 għajnuna tinqara silġ. Fejn taħsbu li ser insibuh tfal is-silġ? Għandna stampa sabiħa ta' silġ qiebes, però Malta ma nsibux dak it-tip ta' silġ. L-unika silġ li nsibu f'Malta ikun fil-freezer tagħna fil-kċina. Imma barra minn Malta fejn it-temperaturi jilħqu ħafna l-isfel, ma jkunux għoljin, ġifieri jkunu baxxi, jagħmel is-silġ għax ikun hemm kesħa kbira. Mela fis-7 ta' Novembru għaljen kurjużinu mar ħdejn is-silġ. Is-silġ huwa kiesaħ ħafna u s-silġ huwa qiebes għax magħmul minn ilma friżat. Miskien kurjużinu d-darba ma rrealizzax kemm kien qiebes dak is-silġ u ħadaqqa ġo nofs moħħu u telatlu gundalla. Għaljen kurjużinu sab is-6 ittra. Xi ħaġa oħra tfal li rridu ninnutaw li meta l-ilma jiffriża irid ikun ilma ħelu. L-ilma mielaħ ma jiffriżax ruħu bħal ma jiffriża l-ilma ħelu. L-għajnuna li jmiss tinqara borra. Bħas-silġ tfal, il-borra hija diffiċli ħafna u Malta. Forsi jekk issaqsu xi familjari li għandhom iż-żmien ġieli jgħidulek li għamlet il-borra Malta. Imma qatt m'għamel kwantità kbira biex inkunu nistgħu nilagħbu biha
bħalma naraw fl-istampi. Mela l-jien kurjużinu mar ħdejn il-borra u l-borra tkun radba. Il-borra tixbaħ lis-silġ imma hija radba. It-temperatura tkun daqsxejn iżjed għolja biex tifforma il-borra u għal-jien kurjużinu taġ kemm ħa pjaċir jintelaq minn tulu mal-art jolli jdeħu saqajh iċaqlaqhom biex jifforma anġlu fis-silġ. Għal-jien kurjużinu d-darba ma sab xejn aktar. Wasal iż-żmien biex għal-jien kurjużinu jmur lura lejn il-pjaneta Mars. Huwa għandu l-informazzjoni għar-Re Alienostru. Ir-Re Alienostru jrid isir jaf dwar xi ħaġa li tinsab fid-dinja. Dwar xiex taħsbu li r-Re Alienostru irid isir jaf. Naħseb bħalissa diġà tajtu miegħi li ir-Re Alienostru rrid ikun jaf aktar informazzjoni fuq l-element ilma. Mela tfal, hija ħanaraw daqsxejn x'ikkonkluda il-ħabib tagħna kurjużinu. Qal li l-ilma nistgħu insebuh fi 3 stati. F'dak likwidu, f'dak solidu u f'dak forma ta' gass. Mela mis-6 stampi li rajna, il-likwidu, ilma likwidu, insibuh bħala ilma mielaħ u ilma ħelu. Jiġifieri tkun tista' tferraw minn ġo tazza għall-oħra, il-likwidu jista' jimxi. Dak solidu għandna s-silġ u l-borra. Jiġifieri fl-istat solidu tiegħu l-ilma nistgħu naqbduh bidejna. Tista' tagħmel ballun tas-silġ, tal-borra tista' tagħmel ballun, imma tas-silġ tista' taqbad bidejk u twaddabhom it-tnejn li huma. U mbagħad għandna l-ilma fl-istat tal-gass. Il-gass la tista' tferraw minn tazza l-oħra u lanqas tista' taqbdu bidejk għax ikun forma jew ta' ċpar jew ta' sħab. Issa tfal. Fuq wara għandna xi messaġġi għaliex għax l-ilma ħelu speċjalment għandna nibżgħu għalih. L-ilma huwa importanti ħafna imma huwa wkoll element prezzjuż. U hawnhekk għandna xi idejat kif anka messaġġi minn studenti biex nikkonservaw l-ilma. Pereżempju, il-vit tal-ilma. Għala il-vit tal-ilma hekk kif tieqaf tużah. Mela hija nota li nagħmlu mentali li inti jekk ftaħt x'imkien xi vit tal-ilma erġa' lqu mal-ewwel. Messaġġ ieħor meta naħslu snienna. Għala il-vit tal-ilma waqt li tkun qed taħsel snienek. Meta naħslu jdejna. Waqt li tkun qed taħsel idejk tħallix il-vit tal-ilma l-ħin kollu miftuħ. Tieħu doċċa, xawer jew banju. X'taħsbu intom? Hawnhekk qed jissuġġerulna li minflok tieħu banju hu doċċa. Sakemm qed tinorok bis-sapun, tħallix il-vit miftuħ. Għax inti meta tieħu banju ħadd imlieħsa fuq nedd bl-ilma u ħataħli ħafna minnu. Mela fil-kċina, tħallix l-ilma nieżel waqt li tkun qed taħsel il-platti. Titfax ilma fil-kitla aktar milli jkun hemm bżonn. L-ilma tax-xita. Aħżen l-ilma tax-xita u saqqi bih. Iġbor l-ilma tax-xita f'barmil u saqq il-pjanti bih. U hekk tfal għandna ħafna iktar suġġerimenti kif tista' tuża l-ilma għal bżonn tiegħek bil-għaqal u ma taħlix. Mela, aħna kważi wasalna fl-aħħar tas-sessjoni tagħna. U kurjużinu jixtieq li min għandkom jirċievi poster,
ta' kif għandna nikkonservaw l-ilma. Dik hija xi ħaġa li tistgħu tagħmlu intom tfal tistgħu taqbdu xi karta jew bil-kulur jew karta bajda. Taħlux karti imma tista' tkun anke użata u poġġu l-idejat tagħkom kif għandek ma taħlix ilma jew tuża l-ilma b'mod responsabbli. Kif ħad ikkonservah l-ilma? Jiena kurjużinu minn hawnhekk ngħidulkom grazzi ħafna talli kontu magħna waqt il-qari ta' dan il-ktieb u nispera li jkollkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Saħħa tfal!